Kmieni 2 wara nofsinhar inħasdet il-ħajja ta' tfajla ta' 22 sena. It-tfajla Jessica Mikallef bir-Rabat kienet mas-sieħeb tagħha Daniel Mizzi minn Ħażabbar. Kien ftit qabel is-2:30 ta' wara nofsinhar meta skont sorsi ta' dan l-istazzjon il-ġuvni u t-tfajla allegatament kellhom argument. Kien hawn li fi triq Binġemma, limiti tal-Imġar, allegatament it-tfajla fetħet il-biba tal-karozza u qabżet minn ġofija u soffriet xi ġrieħi. Fuq il-post issejjaħ tim mediku biex jagħti l-ewwel għajnuna, iżda sfortunatament it-tfajla ġiet iċċertifikata mejta fuq il-post. Fit-triq fejn seħħ il-każ kien hemm bosta qraba tal-vittma fosthom tzijiet li deru mbikma u b'xokk qawwi fuqhom hekk kif saru jafu li ż-żagħżugħa mietet fil-fjur ta' ħajjitha. Bil-każ ġie informat il-Maġistrat tal-Għassaqin Farrugia li ħatar diversi esperti sabiex jassistuh fl-inkjesta.